Jingħata bidu għall-akbar proġett ta' forestazzjoni fin-naħa t'isfel ta' Malta, il-Park tal-Inwadar Futiline. Il-park huwa wieħed mill-proposti fil-budget għal din is-sena li se jsir b'investiment ta' 20 miljun euro fuq medda ta' 5 snin. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli fejn tat spjegazzjoni dwar ix-xogħol li ser isir fil-park. Il-proġett deskritt ambizzjuż se jkun mifrux fuq 315,000 metru kwadru u ser jitħawlu mal-50,000 siġra. L-afforestazzjoni f'tal-Inwadar se tkun ikbar minn dik tal-Busquets. Il-Ministru Dalli spjegat kif Parks Malta debet tfassil tal-pjan maniġerjali għal Park Nazzjonali tal-Inwadar biex jiġu identifikati żoni differenti li huma art agrikola, art privata jew biqbiela. U għadna flimkien ukoll l-input ta' periti li ġew mill-privat bl-idejat tagħhom. U naħseb din is-sinerġija hija l-isbaħ ħaġa li verament tista' tgħinna nkomplu nagħtu spazji pubbliċi, spazji ħodor, pulmuni ta' ambjent naturali lill-poplu Malti Wawċi. Nicolas Mallija, wieħed mill-24 periti li qed jaħdmu fuq dan il-proġett, semma kif bħalissa għaddejjin preparamenti biex il-park ikun sostenibbli. Wasalna li hawnhekk l-iktar ħaġa sabiħa li hawn, forsi li mhix ovvja, li hawn l-impjant ta' dranaġġ ta' barkat propju fix-xifer il-park li kapaċi jipprovdi l-ilma naturali kollu li għandna bżonn biex nistostnu dal-proġett. Il-perit Mallija tenna li l-bidu ta' dan il-proġett huwa pass importanti għal pajjiżna. La darba idnaw illum u għamilna dal-ewwel pass. Da kull vjaġġ anke li twal wieħed jibda bl-ewwel pass. La dinaw id-direzzjoni ħadniha u konvint li ħanaslu. Bħalissa Parks Malta dejja biex xogħol preparatorju permezz ta' tindif ta' siti ġewwa dan il-park minn speċi aljeni u invażivi. Dr. Steve Borch, chairperson tal-Bord tal-Governanza tal-Inwadar, qal il-progress fil-Park tal-Inwadar jidher f'diversi oqsma fejn l-attività fil-park qed tiżdied fil-waqt li anke tpoġġew kameras tas-sigurtà. U qed naraw żieda fenomenali ta' nies, anki barranin turisti li jiġu jimxu minn Futiline għax-xajra u lura. Kulħadd jiġifieri qed japprezza l-ħidma kbira li qed nagħmlu.